Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Għaxar snin ilu, nhar l-13 ta' Marzu 2013, jittieħed l-aħħar vot fil-konklavi fil-Kappella Sistina fil-Vatikan. Kardinal iġib biżżejjed voti u l-Knisja Kattolika ikollha raj ġdid. Għal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija duħħan abjad beda ħierex miċ-ċumnija tal-kappella, eluf ta' nies bdew jinġabru fi Pjazza San Pietru u miljuni oħra segwew minn ġo djarhom. Il-Kardinal Protodjaknu Ġalluwi Tawran għamel tħabbira solenni lin-nies fit-8:15 ta' filgħaxija mill-Gallerija Ċentrali tal-Bażilika ta' San Pietru. Habemus Papam, għandna Papa. Il-Kardinal Arġentin Jorge Mario Bergoglio se jkun l-isqof il-ġdid ta' Ruma. ċabċib wajad kbir dewwa mal-kolonni ta' Bernini fl-iżgħar stat tad-dinja hekk kif tħabbar ukoll li għall-ewwel darba il-265 suċċessur ta' Pietru kien se jagħżel l-isem ta' Franċisku, kien se jkun Ġiżwita u kien ġej mill-Amerika Latina. Annunzio vobis gaudium magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum Georgium Marium, Sancte Romani Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, qui sibi nomen imposuit Franciscum. Kien għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija meta il-Papa l-ġdid li ħareġ wara s-salib fil-Gallerija ta' San Pietru dera l-ewwel darba fil-pubbliku libes sempliċiment l-abjad u għandirizza li l-folla enormi li kienet inġabret minn wara nofsinhar fil-Bart u x-xita fi Pjazza San Pietru u talab l-Urbi et Orbi. Fl-okkażjoni ta' dan l-anniversarju One News iltaqa' mal-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit li qasam magħna l-osservazzjoni tiegħu dwar dan id-deċenju bi Franċisku fit-tmum tal-Knisja Kattolika. Papa Franċisku jaffaxxinani ħafna għal-mod tal-ħnina li juri mal-batut bil-provi jinżel jgħin u personali kif ukoll il-viżjoni missjonarja tiegħu. Meta kif jinżel u jgħin bil-provi. Tul il-pontifikat tiegħu irnexxielu jibni infrastruttura taħt il-kolonnat tal-Bernini sabiex jgħin in-nies fqar tal-madwar tal-Vatikan. Huwa qal li Franċisku f'dawn is-snin fetaħ klinika li fiha jinqdew nies foqra u fil-bżonn li wħud minnhom lanqas biss għandhom identifikazzjoni f'Ruma. Hawnhekk jaħdmu qatt ta' professuri u infermiera li jgħinu lil dawn in-nies bla saqaf fuq rashom. Franċisku talab biex ikun hemm doċċi biex dawn iżommu ruħhom indaf u kuljum iqassamijiet ta' ikliet. Selef ukoll lil din il-komunità palazz proprjetà tas-Santa Sede fil-Vatikan biex fih matul il-lejl joqogħdu nies li kienu jorqdu fuq il-kaxxi tal-kartun. Kif sfela magħna l-Ambaxxatur Frank Zammit Malta wkoll se tkun involuta f'din il-missjoni li beda l-Papa Franċisku. Laqqajt introduċejt lid-dekan tal-Fakultà tal-Mediċina, il-Professur Godfrey Laferla, mas-CEO ta' din il-klinika, sabiex studenti tal-Mediċina, tal-Fakultà tal-Mediċina, jibdew jitilgħu jagħmlu xogħol volontarju tul is-sajf. Il-Gvern u l-komunità tan-negozju f'Malta wkoll taw semhom f'din il-klinika fosthom donazzjoni ta' mijiet ta' swab test fi żmien il-pandemija. Il-Prim Ministru meta waqt iżjara tal-Papa kien anke ta' magna medical device li jiċċekkja d-demm u li qed tintuża f'din il-klinika. Kien hemm persuna oħra, mhux ħaled insemmi, Sur Paolo Gauci, il-proprjetarju tal-Pama, li anka
ta' żewġ medical devices oħra il din l-istess klinika. Il-Papa Franġisku li tul il-pontifikat tiegħu sissa għamel 40 żjara apostolika inkluż f'Malta żgur se jibqa' nfakkar għal mod kif dejjem ħadem u appella l paċi.